Jien minn dejjem kont inħobb kull m'għandu x'jaqsam man-natura u d-dinja ta' madwarna. Sa minn mindu kont tifel żgħir kont interessa ruħi fl-annimali, fl-insetti kif ukoll fil-pjanti. Niftakar li l-iktar ħaġa li kont inħobb nagħmel kienet il-passiġġata fil-kampanja. Tajċ kemm kont inħossni mimli enerġija meta kont inkun barra fil-beraħ. Ħafna drabi jgħidu li jien iffissat. Jien ma jdirlix li jien iffissat għax nagħti każ u nieħu ħsieb id-dinja ta' madwarna. Għax wara kollox, meta aħna nieħdu ħsieb id-dar tagħna, hekk ukoll id-dinja hija d-dar tagħna, imma aktar fil-kobor. Aħna l-iskola tajċ kemm nagħmlu lezzjonijiet dwar l-ambjent u jien veru nieħu gost meta nagħmluhom. U niskanta wkoll bil-ħafna modi li hemm kif aħna tfal nistgħu ngħinu. Pereżempju, ma narmux affarijiet fil-baħar, ma narmux skart goff fl-għelieqi u nżommu t-toroq notfa. Nirriċiklaw ukoll. Meta nħallu ż-żibel warajna jew xi ħmieġ, inkunu qed noħolqu l-inkwinament. Għal min ma jafx, inkwinament huwa meta xi ħadd iħalli xi żibel jew ħmieġ warajh u dan jagħmel ħsara lill-ambjent. Jiena d-dar noqgħod attent biex ma nħallix dawl jixaral xejn. Għax biex nużaw id-dawl għandna bżonn l-elettriku u biex niġġeneraw l-elettriku naħarqu ż-żejt. Meta da żejt jinħaraq jagħmel ħsara lill-ambjent. B'hekk jekk nużaw inqas dawl inkunu qed naħlu inqas elettriku u nagħmlu l-ġid lill-ambjent. Fil-familja tagħna aħna nippruvaw nużaw il-karozza mill-anqas. Għax il-karozza wkoll tuża ż-żejt fil-forma ta' petrol. Meta dan il-petrol jinħaraq, jagħmel ħsara lill-ambjent. B'hekk meta nkunu rridu mmorru x'imkien li mhuwiex daqshekk il-bogħod, immorru bil-mixi. Tallimna wkoll li meta aħna nkunu qegħdin inniġsu l-ambjent, qed noħolqu l-hekk imsejjaħ effett tas-serra. Dan huwa meta it-temperatura titla' u ssir aktar suna minħabba l-gassijiet li qed jinxteħtu fl-atmosfera. Din iż-żieda fit-temperatura hija perikoluża ferm u qed iġġib magħha ħafna u ħafna kondizzjonijiet ta' temp estrem. Pereżempju, maltempati kbar, arar u ħruq ta' foresti. Fil-fatt, hekk qed jiġri. Niftakru fl-arar li sar il-Pakistan, kemm għenet villaġġi, u ċ-Ċina kemm mietu nies. It-temperatura fir-Russja tila ħafna aktar minn normal. Minħabba f'hekk qabdu ħafna foresti. Minn dak kollu nistgħu naraw kemm hu importanti li nieħdu ħsieb tad-dinja. U mhijiex fi stazzjoni li wieħed jħobb u jieħu ħsieb id-dinja bħalma nħobbha jien. Nispera li ssiru tħobbu n-natura bħalma nħobbha jien.